L-abbozz ta' liġi tal-IVF propost mill-Gvern jistipula li jistgħu jiġu fertilizzati żewġ bajdiet kull ċiklu u li jista' jsir ifriżar biss tal-bajd u mhux tal-embrijuni. Waqt il-programm reżumé fuq l-ghan, esperti f'dan il-qasam qalu li jekk wieħed jifriża l-bajd biex iżomm aktar tard, ir-rata ta' suċċess tinżel minn 50% għal 10%. Jekk tillimita daqshekk tnej għal kulħadd u tillimita l-fatt illi inti m'intix ħadd tifriża embrijuni, ħadd infriża biss bajd, f'ċerti każijiet is-success rates ħaġġibhom minimi. Li għadna nifriżaw bajd, mhux problema, nistgħu nippruvawha, però nafu nkunu konxi u ngħidu lill-koppja li ċ-ċans li meta nippruvaw niffertilizzawhom se jkun żgħir ħafna. L-esperti Mark Santu Paul Sultana qalu li fil-waqt li fil-liġi tal-IVF hemm bżonn li jiġi limitat in-numru ta' bajd, ikkritikaw il-fatt li n-numru li jintgħażel huwa biss ta' żewġ bajdiet għal kulħadd, irrelevanti mill-età u l-kundizzjoni tal-persuna. Qed titfa' il-kulħadd fuq l-istess keffa. Ġifiet 40 ta' 25 ta' min għandu problema ta' ħaddihom kollha l-istess ċans. U dik il-ħaġa illi qed taħseb li jom ġol friża, terġa' toħroġhom u se tiffertilizzhom joħorġu pregnant, dik hija falsità. Mark Sant jgħid li dak propost fl-abbozz imur għal sistema diffiċli ta' IVF b'riżultati inċerti. Qed jingħad li suppost mhux ħajkun hemm. Imma tant hija teknoloġija reċenti u tant m'hemmx data li kull mod jingħad huwa illi jaħsbu li suppost mhux se jkun hemm problemi. Imma inti lest wara żmien kollu li nistennew din ir-regolamentazzjoni li nadottaw sistema li ħad tkun diffiċli, b'riżultati inċerti, tajjeb, ġo ċentru illi m'għandu esperjenza ta' xejn bħalissa, u bdew l-inċertezzi anka fuq li l-qoddim taf niskopru li kien hemm problema. Dwar l-ifriżar tal-embrijuni li l-abbozz ta' liġi proposti jipprojbixxi, intqal li f'ċertu ċirkostanzi dan għandu jitħalla jsir b'mod ikkontrollat. Kemm aħna ma nifriżawx embryos, ma jfissirx li Malta m'għandux jiġu friżati embryos. Ġifieri daw hawn kampanja ta' biża' nbeżżew. F'ċertu ċirkostanzi hemm bżonn l-embryos jiġu friżati, kontrollata, leġiżlata.